It-Torri Vendôme f'Marsaxlokk beda jitnaddaf, beda wkoll l-irfid tal-faċċata li tħares lejn in-nofsinhar. Ir-restawr fuq dan it-torri storiku miexi ġmielu. It-torri għandu pjanta kwadra, ħitan inklinati u għadd ta' aperturi, minn fejn is-soldati kienu jisparaw fuq l-għadu. Fuq ġewwa msaqqaf bitroll u fih taraġ għall-bejt, minn fejn is-soldati kienu jassu l-kosta tal-Gżejjer Maltin u jiġġieldu. Il-perit inkarigata mix-xogħlijiet Odrien Bonnici ġiet ikkwotata tajt li apparti t-tindif fir-restawr fost l-oħrajn tneħħew imsiemer, tkaħħlu l-fili u mbnew mill-ġdid partijiet neqsin jew mermrin. Kantuniera li tħares lejn l-art u li kienet iġġarfet reġgħet ingħatat il-ħajja. Fi żjara lix-xogħlijiet il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali jew Bonnici sejjaħ dan il-proġett bħala investiment fil-kultura tal-pajjiż, fl-edukazzjoni u fil-ġejjieni tal-poplu. Qal li torrijiet bħal dawn ma jirrappreżentawx biss ġebel u arkitettura, iżda huma xhieda ħajja tal-istorja u l-kisbiet ta' ġenerazzjonijiet sħaħ ta' Maltin u Għawċin. Il-Ministru Bonnici kien akkumpanjat mis-Sindku ta' Marsaxlokk, Stephen Grech, u minn membri tal-Kunsill Lokali ta' Marsaxlokk. Il-torri huwa għal ħafna xlokajl u biftem miegħu wara li l-estijonna nkunu nistgħu nagħmluh mużew fuq l-istorja ta' Sajjel. Stqarrija mill-Ministeru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali qalet li d-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni lesta d-dokumentazzjoni kollha u kiseb il-permessi mill-Awtorità tal-Ippjanar.